Fl-aħħar jiem Joseph Muscat ħabbar li Gvern ġdid ineħħi l-liġi tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi biex dawn xi darba jew oħra jekk għamlu xi ħaġa ħażina ikollhom bil-fors ġorru r-responsabilità ta' għemilhom. Il-mexxej Laburista waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu f'Bulebel qal li Gvern ġdid b'din il-liġi mhux ser jagħmel witch hunts madankollu jinsisti li ssir investigazzjoni u tittieħed azzjoni skont il-liġi. Joseph Muscat qal li l-liġi tal-preskrizzjoni tmur id fit mal-liġi tal-whistleblower, liġi li l-Partit Laburista se jkun ukoll qed idahhal. Il-liġi tal-preskrizzjoni tmur id fit mal-Whistleblower Act. Jiġifieri huma indipendenti minn xulxin imma fil-fatt jaħdmu id fit huma komplementari għal xulxin. Fakkar li persuni pubbliċi diġà ddikjaraw li meta tidħol fis-seħħ il-liġi tal-whistleblower se jiġu l-qudiem b'każijiet li jafu bihom u saħansitra issemmew b'mod partikolari żewġ entitajiet governattivi. Joseph Muscat qal li bil-liġi fis-seħħ tal-preskrizzjoni u bil-liġi tal-whistleblower jistgħu jerġgħu jitqajjmu każijiet fosthom bħal kif ingħata il-kuntratt tal-estensjoni tal-powerstation ta' Delimara lill-BWSC. Fakkar li l-awditur ġenerali stess iddikjara li ma kellux ir-rizorsi kollha meħtieġa biex ikun jista' jinvestiga sa fejn xtaq. L-awditur ġenerali diġà qal illi fir-rapporti jew illi ma kellux mezzi biżżejjed jew poteri legali biżżejjed sabiex jinvestiga sa fejn jista' nifhmu li darba ħankunu qegħdin nagħtu kif ikkommettejna ruħna l-ġimgħa li għaddiet il-mezzi legali konformi mal-istituzzjonijiet oħra li nsibu f'pajjiżi Ewropej sabiex l-awditur ikun jista' jinvestiga nifhmu li l-awditur jerġa' jħares lejn każijiet fejn sab problema.